Persi kollu d-durek ma d-dejaqom. Le, dik xejn. Rawa. Nafani medajna, rara. Xil, ħajja minn għandu. L-età tiegħi nitkessa jew ġieħ il-bambi. U inti t-turretta? Kurzita, biznis, tam mislek naqqazzimet. Ba! Inselmulkom u nilqawkom għal-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Qegħdin hawnhekk ħaddingli. Għall-arja sabiħa ta' ħaddingli fit-triqiet turretta. Għaliex jgħidu la triqiet turretta di? Ma nafx. M'għandekx idea, ma ħaddingli? Ħaddingli. Allora, ma tafx. Naħseb ħabba l-irdu. Għaxen fuq. Hemm il-binij. Kien anke kien hemm is-soldati u hemm it-torretta. Jien dak li hija fit-tarf hemmhekk. it-torretta kienu jiggwidaw anke minn fuq il-baħar. Wow, bravo. Sowejtu t-tajer. Sowejtu t-tajer. X'kellek? Nafani medajna, rara. Xil, ħajja minn għandu? Hemmhekk il-torretta hemm torri. Sewwa? U kienu joqogħdu soldati anke llum għad Fejem tal-AFM. Ejba, m'hawnx għaliex. Tajjeb, grazzi sieb. Taf kurzita biznis, taf mislek naqqazzimet. Taf kemm inni ma nara wieħed bħalhom daw. Tal-pupi l-eda. Ara xaw. Mux ħadġibet l-isem u għat-turretta. Inti ieħor minn dal-bikers tiġu għaw ta' zikwi? Għanna ta' nar darba u ta' nar ta' sib. ċaċa tal-antik. Unna nassumu biex jisservaw biħaw. Mela, u fl-axħar ta' triq it-turretta wara li staqsejna ftit nies hawnhekk fl-inħawi ta' ħaddingli, għaw vera t-turretta. Issa, għanidek x'nagħmel, int mur kellem naqas soldati. Għalli jena nitkellem ma' s-senjura x'raqisu fl-istess turretta din ix-xogħol. Fidejk. Tajjeb. Dejjem kien hawn il-mos hawn. Dejjem. Jew minn dejjem. U inti kif spiċċajt armab bil-mos? Minn dejjem kont. Minn dejjem. Jew minn dejjem. Jagħmlu ġbejniet. Hija mela. U t-turretta ta' fetwa? Għaxxej. Għaxxej, dejjem għamma ġralhom xejn. X'inhi? Għax persi kollu d-durek ma d-dejaqhom ġewek. Le, dik xejn. Rawa. Grazzi, Xi ismek inti? Ġużu. Ġużi? Il-beżuża. Il-beżuża, mela jkunu li ħaddingli fitxu l-ġbejniet tal-beżuża. Tajjeb. Ba! U min jaf kemm il-darba d-dejtu minn ditriq u għattu dil-binja xini. U bekk għan istaqsuk, Major John Stroud eżattament di xini. Tajjeb, mela, din palissa tintuża minn Forzi Armati ta' Malta pala radar station, għal-coastal surveillance. Propja pala binja nafu li mir-rekorsana li fil-tletinijat kienaw diġa binja għawek. However, kienet tintuża pala observation post. U pala observation post tajba ħafna naħseb. Ekku, eżat, post prim, veduta ġifiri tal-kosta kollha minn din naħa li nafu mill-records li sibna li fil-1939 l-Air Ministry għax radar stations kienu jaqgħu taħt l-Air Ministry tal-Ingilterra installaw 3 radar stations hawnhekk fuq l-irdum ta' ħaddingli. Wieħed minnhom kien hawn. Tnejn l-oħra kienu iktar il-bot minna. Dan tawek kien jissejjaħ Radar Station 504 AMES. Għannejna xisem? Ekku, issa, AMES xi tfisser? AMES huwa Air Ministry Experimental Station. Dan radar station li kien ġi installat hawnhekk kien għal dawk l-ajruplani li kienet jittajru fil-baxx. Fejn it-tnejn l-oħra, iktar il-bot minn dal-lokazzjoni kienu apposta għal dawk l-ajruplani kienu jittilu f'altitud għoli ħafna. Xenajdlek, grazzi ħafna tal-li l-għajtuna unek u tal-li tajtuna l-kurzi tal-li kenna. Grazzi ħafna.